F'Lulju li għadda kienet irreġistrata żieda ta' 12% fid-domanda għall-elettriku, dan meta mqabbel ma' Lulju tas-sena li għaddiet. Numru ferm akbar minn tas-soltu, kif normalment id-domanda tiżdied mal-4% kull sena. Dan huwa attribwit għal bosta raġunijiet. Żgur li fosthom hemm it-tisjieħ fl-ekonomija nazzjonali u tnaqqis ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl li ma traħis u stmat li qed jifranka ma' 80 miljun euro kull sena. Iż-żieda rekord fis-settur turistiku għal din is-sena u anki żieda fit-temperaturi in ġenerali ukoll huma fatturi li kkumplementaw din iż-żieda fid-domanda l-elettriku matul ix-xahar li għadda. Imiss issa li bil-proġett il-ġdid dak ta' Power Station li taħdem bil-gass, pajjiżna jkollu provvista li tissodisfa id-domanda għall-elettriku. Dan hekk kif l-Interconnector Power Station ta' Delimara, magħrufa bħala tal-BWSC, mhumiex biżżejjed kif wieħed seta' jikkonkludi bil-qtuħ fil-provvista tad-dawl fil-jiem li għaddew. Meta jkun lest dan il-proġett, Malta jkollha tal-anqas 3 sorsi ta' enerġija: l-impjant ta' Delimara, l-Interconnector u l-impjant il-ġdid tal-gass. U danakollu il-Gvern jemmen li dan mhuwiex biżżejjed. Fil-fatt b'użu akbar ta' enerġija solari, il-Gvern qed jimmira li sal-aħħar ta' din is-sena mistenni jersaq pass ieħor lejn il-miri Ewropej ta' enerġija minn sorsi alternattivi.